Bejn is-sena 2000 u l-2011 il-faqar f'Malta żdied b'7% taħt gvern preċedenti. Il-Ministru dwar il-Politika Soċjali Mary Louise Colero preka qalet li ċifri maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li f'Malta 88,000 persuna huma f'riskju ta' faqar wara li fl-aħħar 15-il sena il-faqar żdied b'7%. Dan huwa xejn inqas minn 21% tal-popolazzjoni, kważi 26% ta' tfal huma f'riskju ta' faqar. Il-Ministru Colero preka stqarret dan waqt konferenza tal-aħbarijiet li fija kienet imnida l-kampanja ninaqdu kontra l-faqar immexxija minn Jana minn Tofbland. Il-kampanja se tkun qed tibda x-xahar iddieħel b'serje tal-laqgħat ta' konsultazzjoni pubblika man-nies li qed jesperjenzaw il-faqar. Laqgħat li se jkunu qed isiru f'diversi f'postijiet kemm f'Malta Għawdex, fosthom fil-Belt Valletta, Bormla, il-Marsa u fil-Marsa l-Forn Għawdex. Il-Ministru Mary Louise Colero preka qalet li dan se jkun l-ewwel pass biex tiġi indirizzata għall-problema tal-faqar. Bla dubju ntlaqna mill-ewwel biex naħdmu fuq strateġija li rriduha konsultata minn kulħadd, jiġifieri issa dħalna f'din fażi fejn se nitolbu l-pubbliku ġenerali biex jersaq il-qudiem fl-aqgħod pubbliċi se nkunu qegħdin nagħmlu matul Lulju, se nkunu qed inkomplu kif diġà bdejna konsultazzjonijiet interni huma esperti u sa Settembru aħna nimmiraw li konna l-ewwel draft. Colero preka fisret lil dawn in-nies bħala l-esperti tal-ħajja li flimkien mal-kontribut tal-esperti waqdiet tal-komunità se jgħinu biex timbena strateġija kontra l-faqar. Il-Ministru referi tal-rapport intitolat Social Europe 2011 li juri li Malta għandha individwi li jidħlu malajr fil-faqar iżda jdumu biex joħorġu minnu. Hija ħeġġet lin-nies minn kull qasam tal-ħajja sabiex jattendu għal dawn il-laqgħat u jgħidu tagħhom ħalli tabilħa l-istrateġija u finalment il-politika tal-gvern dwar il-faqar tkun dik riflesta fuq il-ħtiġijiet tan-nies. Dan hu l-iskop tagħna li mmorru għand dawk li qed jesperjenzaw ħalli jgħidulna huma stess x'inhu d-diffikultajiet ħalli dak li kollu li nkunu qegħdin nagħmlu jirrifletti l-aspirazzjoni u l-ħtiġijiet tan-nies. Marbuta mal-kampanja kontra l-faqar tnedi ukoll paġna fuq Facebook intitolata Ninaqdu kontra l-faqar. Fil-waqt li għal aktar informazzjoni tnida indirizz elettroniku u numru tat-telefon.